Fi tliet inċidenti separati, tliet xufiera ta' mutur, raġel ta' 35 sena minn Ħall Qormi, raġel ta' 52 sena residenti Swieqi u raġel ta' 65 sena minn Rabat indarbu gravi wara li ħabtu ma' vettura. L-inċidenti seħħew matul il-lejl li għadda fis-Swieqi f'Ħattart u fir-Rabat rispettivament. Ix-xufiera tal-muturi kollha nataw l-għajnuna minn tim mediku u ttieħdu l-isptar Mater Dei b'ambulanza. Aktar tard huma ġew iċċertifikati li sofrew minn ġrieħi gravi. Is-sewwieqa tal-vetturi huma raġel ta' 49 sena minn San Ġwan, raġel ta' 60 sena minn Ħażabbar u żagħżugħ ta' 26 sena minn Pembroke. Intant f'żewġ każijiet separati oħra, żewġ ċiklisti Malti ta' 47 sena minn Ħattart u Norveġiż ta' 28 sena residenti Ħattart weġġew gravi wara li kienu involuti f'inċident. Il-Malti ndarab gravi f'inċident f'Ħattart stess il-bieraħ meta ntlaqat minn vettura misjuqa minn raġel ta' 60 sena li jgħod Ħażabbar filwaqt li n-Norveġiż tilef il-kontroll u waqa' minn fuq ir-rota f'Ħallija. Iż-żewġ tirġieli nataw l-għajnuna minn tim mediku u wara ttieħdu l-isptar Mater Dei għal aktar kura. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dawn il-5 inċidenti għadhom għaddejjin.